Fil-Birgu tħabbar proġett ieħor ta' spazju miftuħ u aħdar b'investiment ta' €900,000. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Ambjent Aaron Farrugia spjega kif is-sit magħżul għal dan il-proġett jinsab fil-periferija tal-Birgu u għalhekk se jkun faċilment jista' jintlaħaq ukoll mir-residenti tal-Kalkara u Bormla. Qegħdin naraw li dan il-spazju kbir miftuħ se jinqasam f'erba' biċċiet, ħajkollok parti minnu li ħajkun piknik għall-familja, ħanaraw l-amara l siġġijiet immejjed li jilqgħu lill-familji li ġejjin hawnhekk lit-turisti li jżuru, imma wkoll ħajkun hawn play area għat-tfal kif ukoll se jkun hawn dog park li jilqgħu wkoll lil dawk li għandhom dan l-interessi wkoll. Allura ħarsu l-qudiem biex dan ikun proġett ieħor f'katina ta' proġetti li qegħdin naraw kuljum. Il-kap eżekuttiv tal-Waste Surf Richard Bilokka spjega kif bħalissa għaddejja wkoll ħidma f'numru ta' proġetti ta' spazju ħodor f'diversi lokalitajiet fosthom fil-Ħamrun, Ħażabbar, Ħalluqa u Ħalqormi.